L-imħallef Miriam Heyman kella kliem jibes għall-avukati ta' Jorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia wara li ma tellawx ix-xhieda quddiem il-qorti. Meta l-avukat Charles Mirċieqa prova jispjega s-sitwazzjoni l-imħallef insistiet illi ilha segwi l-każijiet minn qabel ma twieletu. L-imħallef sostniet illi blaġir tad-diviża ta' Fenech inħela l-ħin. L-uffiċjali ta' dwana jekkonfiskaw flus mhux dikjarati li jaqbżu l-10,000 euro minn vjaġġaturi ġiet iddikjarata kontra liġi. Il-Qorti Kostituzzjonali qalet l-erba li jekk uffiċjali ta' dwana jieħdu dawn il-flus mingħajr spjegazzjoni jew ċans biex il-vjaġġatur juri li dawn ġew minn sors leġittimu, dawn jiksru drittijiet fundamentali tal-proprjetà. Id-deċiżjoni ttieħdet waqt is-smigħ ta' appell mill-Avukat Ġenerali dwar il-każ ta' persuna li kienet inqabdet b'aktar minn 200,000 euro kontanti fuqha. Il-każ imur lura għall-2019.